Il-Korporazzjoni għax-Xogħol u Taħriġ qed twettaq rivoluzzjoni siekta li qed tbiddel is-suq tax-xogħol. Għal dan il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo meta indirizza konferenza annwali tal-istess korporazzjoni. Konferenza li ttellet fi żmien fejn is-suq tax-xogħol f'pajjiżna huwa wieħed mill-iktar b'saħħtu. Il-Ministru Bartolo tkellem dwar l-irwol kruċjali tal-ITC mhux biss brabta mal-impjiegi imma anke fuq it-tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Tul is-snin, il-Korporazzjoni tax-Xogħol u Taħriġ dejjem kienet assoċjata ma' persuni li m'għandhomx impjieg u jridu jidħlu fis-suq tax-xogħol. Iċ-Chairman Clyde Caruana qal li għażmien li ġej il-korporazzjoni se tidħol għal sfida oħra, dik li tgħin lill-impjegati jfittxu opportunitajiet ta' xogħol differenti u dan b'metodi ġodda. Il-ġimgħat li ġejjin mistennijaw nibdew sessjonijiet ta' taħriġ mal-employers ma' dawk li qegħdin ifittxu xogħol ukoll għall-pubbliku ġenerali fuq il-job matching system il-ġdida tagħna. Din il-job matching system il-ġdida tagħna se twassal sabiex min qed joffri x-xogħol u min irid ix-xogħol jiltaqgħu b'mod virtwali mingħajr ma jerżqu lejn l-ITC. Ġifi kulħadd ikun jista' jfittex xogħol jew jitlob vakanza mill-kumdità ta' daru mingħajr ma jkollu bżonn jersaq lejn l-uffiċini tagħna. Caruana żied jgħid kif fil-budget mistenni jitħabbru numru ta' inizjattivi ġodda li se jgħinu sabiex il-qatt f'pajjiżna jkompli jonqos. Dawn isegwu dawk tas-sena li għaddiet fejn saret enfasi fuq ix-xogħol u tnaqqis tad-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali. Wasalna saw propju għaliex kellna pjan ċar u holistiku, inizjattivi li jagħmlu sens u li se jagħtu r-riżultat, dan kollu wassal sabiex il-qatt jinżel taħt il-5,000 ruħ. Dan kollu se nkompluh u ħankomplu nżidu r-ritmu tiegħu. U għalhekk il-qatt f'pajjiżna fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkompli jinżel taħt ukoll nisperaw ikun l-4,000. Caruana ħabbar ukoll li s-sena d-dieħla l-isem tal-ITC se jinbidel għal Jobs Plus f'mossa oħra maħsuba biex din il-korporazzjoni tkompli taġġorna ma' żminijiet tal-lum.